Il-ħadd filgħodu kien iddedikat għall-bluwa. Ingħata bidu għal ġurnata oħra mill-jiem tal-Karnival. It-toroq tal-Ħamrun kienu mimlija bit-tfal iż-żgħażagħ u adulti li ngħaqdu għal dik magħrufa bħala Festa Banet. L-attività bdiet bis-sem ta' kumpaniji ta' sfin li joffrew spettaklu. Il-preparamenti minkejja li saru fi żmien qasir sarfu f'suċċess mhux biss bis-sem tal-balet iżda wkoll is-sezzjoni ta' tfal li flimkien bnew karru żgħir. Spjega dan id-delegat tal-Għaqda tal-Mużika San Gaetanu. Fis ġie tard, però minn ftit li l-ħaqna għamilna sodisfatti ħafna għaliex l-impenn li tħallna li għamilnieh b'mod tajjeb u speċjalment is-sezzjoni ta' tfal tagħna ħolqot entużjażmu tant li jagħmlu anke karru żgħir u hekk. Jekk l-affarijiet jibqgħu sa noħra jerġa' jsir il-Ħamrun, naħsbu minn kmieni ħafna u nippruvaw nerġgħu immorru għall-antik. Ta' min jgħid li din is-sena l-attività kienet kemm xejn differenti mis-snin ta' qabel. Hija l-ewwel darba li qed issir dan l-attività f'dil forma. Illum se jkun hawn tliet banet tal-Ħamrun, ġifieri l-Banda San Giuseppe, il-Banda Konċizzjoni u fuq wara se jkun il-Banda San Gaetanu, plus il-karriet li hawn il-maskeruni u ħanaħolqu l-festa tal-Karnival ġol Ħamrun. Sintendi b'marċiet tal-Karnival bl-atmosfera kollha li ġib magħha dil-festa. F'dan iż-żmien ma jonqsux ukoll il-kompetizzjonijiet tal-isbaħ kostum fost it-tfal. Diversi żeffiena akkumpanjaw il-karrijiet, kollha b'messaġġ partikolari li nisillek tbissima. Ma naqsux il-messaġġi satiriċi u l-botti. Il-Malta Juggin Band, sinonima ma' dan iż-żmien tal-Karnival, kienet preżenti wkoll bil-bandisti libsin kostumi elaborati u bid-daq ta' melodiji marbuta ma' dan iż-żmien ferrieħi. Il-briju beda mit-toroq Ħamruniżi u kompla lejn it-toroq tal-Belt Valletta, fejn hemmhekk l-ispettaklu laħaq il-qofol tiegħu.